Iktar reazzjonijiet pożittivi mill-stakeholders fil-qasam tat-turiżmu għal pjan 2+8 varat din il-ġimgħa mill-Partit Nazzjonalista. Waqt il-programm NetLive, iċ-Chairman ta' sezzjoni Turizmu, Ospitalità u Divertiment fil-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji Philip Fenech għalli il-proposta li n-negozji nataw nifs biex iħallsu t-taxxa dovuta fuq 5 snin hi waħda ta' importanza kbira. U għalli hemm l-idea żbaljata li n-negozji għandhom riservi kbar. Fir-realtà l-maġġoranza kbira tal-intrapriżi żgħar komplew jinvestu u meta waslet il-pandemija huma nqabdu f'morsa ta' nuqqas ta' dħul għall-arrieda u obbligi ta' self u taxxi x'jitħallsu. Philip Fenech spjega wkoll li l-proposta ta' tnaqqis ta' VAT għal 7% hi waħda li setejn sew u twassal biex eventwalment il-Gvern jispiċċa jiġbor aktar għaliex tiżdied l-attività ekonomika. Naħseb hija pożittiva, it's a win-win situation anke għall-Gvern nemmen li jiġbor iktar. Dana fuq taxxa fejn tidħol fit-taxxa nafu fil-passat li meta naqset it-taxxa ir-realtà kienet illi iktar inġabru taxxi mhux inqas. Jiġifieri jiena nara illi tkun parti mill-għajnuna tal-irkupru. Il-Kap Eżekuttiv tal-MHRA Andrew Aġus Muscat qal li l-pjan tal-Partit Nazzjonalista jirrifletti l-prinċipji ewlenin ta' sigurtà, konnettività u sostenibilità. Pjan li għal diskussjoni għax ma jinkludix biss prinċipji iżda wkoll proposti għal azzjoni. Ġif timing tajjeb ukoll għax bħalissa għadda dejja wkoll il-konsultazzjoni tal-Istrateġija Nazzjonali. Tajjeb allura huwa żmien tajjeb fejn anki il-partit fl-oppożizzjoni joħroġ b'dokument li mhux biss prinċipji tajjeb filosofiji, għandek hawnhekk l-azzjonijiet, għandek il-prinċipji l-qafas, imma wkoll għandek actions ċari, tajjeb konkreti fejn issa nistgħu naqblu nistgħu ma naqblux, imma dak hu s-sabiħ li jinħoloq id-diskussjoni fuq kif nistgħu intejbu s-settur tagħna. Dik hija xi ħaġa importanti ħafna. Iċ-Chairman tas-sezzjoni ta' Turiżmu fil-Kamra tal-Kummerċ Elena Rigo faħħar il-firxa wiesa ta' proposti li hemm fid-dokument li jolqot anki dawk is-setturi li mhux daqstant viżibbli imma li huma parti integrali mat-turiżmu bħala attività ekonomika. Insista wkoll fuq is-sostenibilità u wissa biex ma nibqgħux nimmiraw biss li nġibu numri dejjem akbar ta' turisti. Li huwa tajjeb dal-pjan li hemm mit proposta biex jolqot il-ħafna minnhom. Dak u tajjeb tiegħu ma nistgħux nerġgħu naqgħu fil-punt ta' l-over tourism. Ma nistgħux nagħmlu pjan biex nerġgħu nġibu dawk in-numri li kienu wisq għal Malta jew ikollna wisq applikazzjonijiet ta' kostruzzjoni biex nerġgħu nġibu il-Malta f'punt ta' over tourism. Ikun turiżmu sostenibbli fl-aħħar mill-aħħar. Ir-rappreżentanti tal-korpi kostitwiti apprezzaw ukoll il-fatt li l-pjan hu wieħed flessibbli u li huwa working document, jiġifieri dokument ħaj u li jevolvi bil-kontribut ta' kull min għandu sehem f'dan is-settur. Apparti tnaqqis fil-VAT, il-Partit Nazzjonalista tiwieħed fost oħrajn aktar tax credits, proġetti infrastrutturali, investiment f'għawdex u boros ta' studju għall-istudenti tal-Ingliż.